Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Xana laħwa ġajna l-ura l-episode Funk You sabiħ ta' jiġi episode 62-64. Tajjeb, 64 din. Lejla għas-saqsi. Jen naf. Jien n-għaw 5 episodi inti l-ekaw. Amma lek, jena faċ li nitlef it-trek inti l-ekaw ftit intot. Ma għaf kem konna ma tabdejna? Għaska ma għamiltak xili ma naf. Biex tara kem ta' tikas fax kem għandek għat jena ndaħallilek. Mux jena għamlu mit-thumbnails? Le, inti tħu l-izbal fejom Għamilu mit-thumbnails. timer. Laħħal ħawattom ta' bandi. Għamilu għadha minn dawk bħal tal-karozzi dak ta' trip A u trip B. Għal-xiex. Għaf mużajtu ma... Tribbi vera. Għaf tamiltom trip A, trip B. Għandoġ jasmu trip l-ohra, trip B. Trip B. Da' xinu ma. Xkarozza għandek? Swift. Għallu kollan, biex għanda l-Swift zgur għanda. Għaju tribbi xini. Għabel tibda ta' fasa, biex kun taf kem għamilt. Isma, ma t-nifur fuq kelma Swift, id-dingi li ġejt bija Malta Swift kienet u koll int. Mekka Marin, xajni. Guys, ħanibdew mela, tal-li aħna soltu noqdu nparlaw mbagħad nagħmlu introduction, imma Sandra Sorry. firtu li jitħol ma ġara xejn. It-trip A, trip B. Ma tajtekx il-rules of engagement, Sorry. sorry. Guys, għalikom, misside li qasam dibżon uqad nintroduċi hizzejiet. Illum għalikom il-leġenda, Sander, raġu! Leġenda. Weja, lis isma, jena kħed vera, u għabel ma tħaltaw. Jena kull meta rajtek, jisek dejjem, għalla misti biex tkellimni. You're very relaxed, le, u għalla montaħin li jilek fi xena. Naħseb ħaqek tixroba iżjed. Kemm ilek fi xena? Mżom, li muħda rispondi nixroba iktar jew... L-imtrit, ibda, l-iktar waħda twila. Fix-xena, fi xena television u hekk. Fi xena tal-kommedja. Tal-kommedja. Overall. Jien għab maħdim ċoli, ħorġ videjem da. Issa tittoddu bħala kommedja. Kważi 50, sana d-dila 50. Tiġi fejt nejdu fin-90s bdejt. Mela, Fin-90s, Jena, Eżatt, 1999. Jena niftakar, ħansemmi jessa x'man simurna back to the past. Jena niftakar, mux minni Baxter Tubi, tipo l-ewwel ħaġa li rajt Heavy f'ħajti, dilli baxbaz, ostja. Kapaċi aħna ħassarni. Ma kemmet nuhu pjaċir u lest ġifiri nejdlek liħa. Għadhom għandi jek trit. Vera? Għandi xtiq nerġa' nara, ma xjena rajtom kont vera żgħir meta ħarġu u ma apprezzajthomx biżejjed. Tista' għadni nara l-klips fuq YouTube li hemm ta' Mirjam Dalli u hekk. Istek xi li nifhimhom meta ħareġ inkelli. Eżatt. L-programm finanzjarju li qatt kelli. Għaxa kizmi vera, ix-xandir kien jekk tamen xi ħaġa gravi. Il-multa kienet 750,000 lira Maltin, sewa Maltin. Is-siddi biex taqla 750 kull X'inhu programm. żball gravi? Dak iż-żmien jew dawa jew. Imma askin tortana, aħna konna kienu jiblipjaw kollox, ma konna rekordjaw. Eżatt, Fimt, ma minn kien editjom dak u l-iżbal mhux hekk kien, l-iżbal li jarjaw f'nofsinhar biżbal il-wan. Mela. Dak l-episodju li wara miltu l-episodju li fejn kellkom il-counter tad-da. Ukoll. Dak wara lajna l-ewwel multa. U mbagħad minn hemm lem ġifieri naħseb wasal ranjajna. Għamilni skeda. Ġi għamilna 13, Mbagħad għamilna 3-4 għadna daqshekk, mhux werti. Waqaftu intom ġifieri, mhux ma ġelukomx twieqfu, ġast ovvjament Financially. Bal-multi. Għandek għament kemm kienu l-costings tal-multi. Le, inti forsi kont għal 500-550 ħadak iż-żmien Maltin sewwa. Multa waħda għasek, xejn kollox, fejn tiġi ma jibqa' xejn. Issa, ħana ġoni. Ma domandi. Darba fejna rom. ħana bżu ħadna malajna l-sponsors għax insejnijom. Guys, grazzi kbira li Xakka Grill. Ċitu biċċa laħam tajba, sexy, sabiħa, rek, nice, fresh, juicy. Għandhom restaurant San Ġiljan, Paġville, kif ukoll il-Belt. Morru hemm ċekkjaw the very nice meat, very good meat. onlineintimates.com. Ittu għaraw x'għandhom affarijiet naqa' sexy għad-dar, kinki mal-mara, mhux biss ikollhom fwiħa
essential oils u lubricants u dawn l-affarijiet, ġifieri mhux just sexual stuff biss, itlu għana intimis.com ċekkjaw x'għandhom. Grazzi Gozo Creations, Zero ħabib tagħna għamlilna signage quddiem fuq stickers fuq wara, kull tip ta' signage għandkom bżonn kelmu lilu. Rising Phoenix Martial Arts Academy, il-Mara tal-Spoon. Jek tixti tallem tuħuna self-defense morant il-Mara tal-Spoon u jek trid xi tip ta' 3D prints, hemm Spoon li jgħinek ukoll jagħmel li lejlebs ġejna ax aħnaw naħdmu alta ġewwa biss. U forsi f'sitxur il-STI. Le, I give it to him, illum ġejt ikkarga tal-lieħ u għalli li ġabba u edha taħt is-sitġu. Għal-leġenda naħdem bajja da. Proset. Għansaqsik din malajr. Taħseb li n-nies jafuk hemm barra. Jafu eżin l-istorja ta' ħajtek xini Sander minnu x'għamel. Jiena? X'taħseb? Min jafni. N-nies ma għaxim chapters jaħdem moħħi. Jekk għajt miegħek ħadd biċċa, jekk għajt ma xaħtiħor jgħid biċċa ora. Aħna minna biċċa biografija żgħira. Ħalli n-nies nfehmuhom naqa Sander x'inhu propjament. Għalikom laħwa il-biografija ta' Sander Aġus. Crisander Aġus. Minu Crisander Aġus? U għalfejn għandu kun jomu msemmi wara l-iktar nisbim neħrom kbir? Il-ġus. Crisander twilet ġo postum li ħafna. Ġo gallinar. Fej biditu tiġiġa. Prezenti dakinhar kienem il-korp kollu tal-leża. Jħobbu għal-bajdam nejkim. Crisander huwa magħruf minn Malta u Għawdex għar-Red Star Bravismu l-għandu fejn rebaħ ħafna awards. 2 inqas minn Bajtu Bacon. Crisander għamel ħafna żmien jirreċta ta' puppets fit-Teletubby u Minibugs. Biex tara, vera faċli tibni karriera jekk tkun imweħħel ma' sorm xi ħadd. Crisander tant għandu talent li jirnexxielu jkun l-ikraħ wieħed f'duo ma' dan. Azza Madonna kemmu ikraħ. Crisander ikraħ iktar minn Chucky Bartolo bla make-up. Sorry. Ikraħ iktar minn Chucky Bartolo bil-make-up. Waqt li qed iġiba. Zejda naf, imma ħallejnija. Dal-iżobbi. Pero Crisander jibqa' leġenda tal-kummedja Maltija. Leġenda ta' skemmu ma' leġenda id-drittijiet tan-nisa. Preċis, la? Impressionanti kważi. Jina ma nafx għalfej, lejjaj għandu għalija. Għad ma jġibni, ħafna drabi jġibni aħjar, imma ma għat ma jnexxilu, dejjem irid jirranġa li wiċċi. Diffiċli. Għax dak naħseb lejjaj imur lek għan norma. Inti mintix il-norma. Norma zaliba. You're not the normal. Your features aren't normal. Issa you're below the average. Or above ma nistax ngħidlek sewa. Below, ġu dejjem jirranġa, imma kulx irid jirranġa, ma kultant kont trid tiderit. M'hemmx ta'. Tużaħ lejaj għal. Għaxix, Għaxxuol. Anka xxuol t-istema kera, ġveri. Tużaħ imma l-għal. Għalissa full-on, it helps it shit. Sar isu segretarja. Bella, big time. Li aħraqni biss lejjaj ta' software li nuża biex nikteb l-scripts. Ma dak kun għaddet, nikteb l-script tajjeb. Tikbu għax tikbu inti xkikurit lejjaj, jikbu najt lejjaj. U dej prompt jak. Do you want me to write it for you? Għad-dinja. Speċi ta' għaddik faqqajti. Kiku xiri l-ostret nikdbu namel, kiku għan tisaqsik minn bidu, tipo dik għadu l-ura fuq. U vera mux tajja biex iktab il-komedija. Għantik trik imma, jekk ittilu bl-Inglis forsi ta' sal, bil-Malti assolutament għadu ma jaqbaċ kaptu. Le, u manki bl-Inglis, once again ħajħodlok il-medium entry level stuff u għazin, jina. Aħna nużaw biz biex namlu dawn l-affarijiet, naħseb memħat fid-dinja li jabbuża l-AI biex jagħmel xenitajiet fil-ritratti daqsna, naħseb memħat jiena. U komdu, jien ma nafx impinġi xejn, ġifieri għalija kom biex nispjega eżempju xi ħadd jien naf kostumi u hekk. Bomba. Ma kifet ngħidlek wiċċi il-ħin kollu jibqa' bażulek. Jaxxulek, agreed, 100%. Inti meta talli edna li ilek ħafna fih da x-xogħol. Kien hemm xi ħadd li qallek isma' Sander Xbin, inti għalfejn ma tintafax kun antipatku għon fuq television. Id-daħħa. Għalfej, ma tinnu. Kien jem ta' nis. Għana illa kif spiċċajt. What was the spark? Blaxar, trit. Naħseb għammet ta' dik, ostra esklusiva dik. Madonna.
Jien kont naħdem ma jien kont dejjem bla flus għal-iskola. Kont l-uniku wieħed li ma kellix part-time, kont l-ITS. Għax f'moħħi kelli raħan il-ħaxi manager tal-Lukanda. U sħabi biex isom ma nibqax niddependi fuqhom, kitbuni biex nidħol għal dal-kors tal-animation tal-Korintja kien. Alright. U tħalt insomma, mingħajr xi aspettattivi kbar sewwa, imma b'xi mod beda joġobni xogħol għal bdejt naqla lira. U kont naħdem ma' l-animation team tagħhom. U kien imexxihom Peppi Azzoppardi. Ostja. U niftakar kont nagħmlu xi play. U Kont tagħmlu plays il-ħabsu hekk ukoll jew dak iż-żmien jew ma kienx. dak iż-żmien kien għadhom mhux daqshekk f'daw l-affarijiet Peppi. Kien għadu jismu Joe ukoll, ġifieri. Ismu Joe għalla. Peppi Joe. Joe. Ma, biex kun taf kemm ilek tafu, skont kemm. Sorry. Ma nista' nemmen. Li kien jismu Joe. Peppi, Giuseppe, Joe, Joseph. Imma min jafu ħafna. Jien nabda l-affarijiet ġifieri, mhux le, Joseph, Peppi. Giuseppe, short of Peppi. Yes, Tara, Għabel kien Joe Azzoppardi. Joe Azzoppardi. Inqeleb. Biddel ismu. U kien għalli jisma, għalli għabad it-triq, għalli għaxxar xarek, għalli għax wiċċek joħroġ iktar. Torsa ma nafx għaddi xoħda bħala kompliment, jow le. Għandek wiċ komiku. U daqsek kien għaxxar xari. Daqsek, bin dakinhar, ġifiri, u għamil li pjaċiex, ma konx għafħata għali wara. 4 snin, għallur kont ġarest. Joe Azzoppardi. ħadesa s-seħlek Joe Azzoppardi. Peppi, sa t-tejl, kaza Peppi. Missek tisti ġeltu għaxħar xaħru dal-bniedem xi ġifieri, għalek vera ħatoħroġ biċċekek? Ma kienx għalli li disprezz ta' kien għalli li taħseb kien. Ma bdejt. Disprezz kien disprezz għajdu. Mina kellek xi tnejgħu biss u bqija kien ħażin imma kont ħażin. Kont għadni full. Parrokka toqgħodlok aħjar. Eżatt, le vera, Ġifieri ġew għall-baż għalek għatax għaw Peppi għalli joħroġlok, ma nafx li tejbi. Naf li jenu bdejtu, dak iż-żmien. Peppi jossema la Vera. Isma. Xejbin. Medin xil-bot. Naqqas imnieħrek bro, Taf kemm nitilfu materjal. Ostja għal-Peppi Azzoppardi. Bellaħni. Ġifieri inti minn hemm bdejt. Dak iż-żmien kollu. Għandek xi ċajta li dejjem taħdem? Għandek a fallback? Kemm ilek inti fil-karriera tiegħek sewwa? Hemm xi ħaġa li dejjem għalik taħdem xi ċajta taħdem, pereżempju aħna għandna jiena minn marrit tipo jiena f'nejt ċajta tiġini ubta dika tant ħobbu żobb taqbeż fuqu għal-mod tal-kelma. That always works. Għandek xi waħda hekk fil-pocket, it's a bit of a heavy one, in naqa on the spot. Taf xi ikollok il-lines ta' ħajtek, fis-sens jiġi l-affarijiet li kunat. Ison kultant jiġu natura, Eżatt. Ma għandix waħda li nuża dejjem, iktar jekk tgħid li eżempju sketch. Mbagħad jiena wara l-Korintja mxejt għal-Rinella sewwa. Hemm tnej propju, jien kont nagħmel il-parti ta' tfal. U meta niġi dar mal-ħajt, ġifieri għax ġieli nkun postijiet. Eżempju, case in point, wieħed forsi jekk ġieli smajtni rakkunta, kellna bukjati jienu Daniel biex immur mhux jienu Daniel, konna bidżu kollha l-erba' laħna. Biex nitilgħu nagħmlu tieċa għawdex. Tamlu tireċtaw għat it-tieċ. Comedy show waqt it-tieċ, sija. U l-estate l-skript jiena ġdila rusa kienet iffissata fuq bdiet tgħidli għamil dak, għamil di, għamil di, nitilgħu. U ħlift tfal. Lis-off. Ovvjament, morru fl-imkien. Edi. Ġifieri kien hemm fuq qudiem, ġidaw ma tistax mur b'dak ix-show, jien nippenikja bdej. Allura mbagħad ikollok tmur għal daw li tħallim f'ħajtek li jaħdmu dejjem. Eżatt. Waħda hija musical chairs bil-kbar, jekk titħaq f'ħajtek. Musical chairs bil-kbar. Tajjeb. Taqtalhom xi siq jew xi ħaġa. Le, tħallihom jilagħbuha normali, imma titħaq. Għax allura jibdu xilabuha, mbagħad jitlu l-alla. Fil-ħadd jissarja bil-minkep u hekk ġew u inti iktar ma jkunu u jibdew ġifieri jinsaw li bid-dublet. Ngħidlek koma tħallihom jilagħbu and you're filling it in. U oħra hija mbagħad kont naħdem ir-Rinella. Konna nagħmlu Old McDonald's bl-annimali. Oħra dik safe bet, fimt? Naqbad lilek il-darda, nintikom annimal u kulħadd jagħmilha tal-annimali u għandek in-nies sorted. Inti x'annimal tajtu lis-off?
Le, l-isqof ma tajtux animali, sissa. Għab maġġitni l-okkazjoni, tajba, naħseb ikompli u koll. Musical chairs. Fux kem għandek Joyce kont għablek u għek ballajja. Prova, xi darbek tiġi darek mal-ħajt, għana prova dil-qasa. Namlu musical chairs. Jien l-iktar ħaġa l-impressjonatni li għaw minn iġib komedian għal-tieċ. Ma tanx ġiri, biex nkun. Imma ġrat li għek. Xi Ma darbek. tibdiċ tajjeb tieċ tali għaw zwieċ għalija bittiċ komedja. Ma naf. Ma ifem, eżin jena għam ta' kont. Għalina ma kienx tajba, għax kellim biddel il-show, fimta, għalija maħseb li. Kellek materjal. Oh, meta jkollok l-isqof tħares lej, u da mux da l-isqof ta' terġa ta' qablu. Ġifiri. Xkellu ta' qablu kien jaqawek bis-senter. Naħseb qabel ta' qablu terġa. Aħna da, xkien min kien hemm qablu, Mario. Le, Mario ta' għawdex imma. Inti għalġi ċettajt tal-. Għall-isqof. Cremona. Għandek raġun, ta' għawdex dak kien. Ma nafx, issa nagħmel research u ngħidlek. Kien jilbes doblet żgur dak li naf. Manka l-għawċin nisfijiet iktar tal-bisa. Mario. Malta jisu kun għarrajt, għawdex kun ħares liħ. So you felt that you needed to change your set, għax it was too harsh for the Definitely, kien hemm it-tfal ukoll. It-tfal kważi jar. Ma dija, xie pretendi di li ħata għalla ċen nimtkom dak iżmin ta' minn ta' Tazzu. ta' zu ta' teletubi daw l-affarijiet, ġifiri stess żmien. Ma konniex qed nużaw teletu, imma imma xok kien 18 plus. Eżatt, għet najt, eżatt. Dix iżab ti pretendi, daw. Ma blit zballi ma għartinniex, min ħajkun hemm ġifieri ħriġna. Għattil, madonna. Maqżom, il-passu meċ ħajkun hemm it-tfal ġotieċ. Jien ma kienx tolleranza. Għattilniex, inti konna wara portiera, moħbijin, aħna surprise konna, ġi forsi nsejtilek. Kif infetħet il-portiera u tlaqna bl-ewwel wieħed, il-ostra u t-tfal għaw l-isqof għawedi. U f'dak l-order il-bisa. Eżatt, u t-tfal, jej, Humpty Dumpty. Femt. Alla, heavy, big time. Jena naħseb li iktar mill-li kol xaġa specifika, l-iktar ħaġa essenzjali huwa il-misdirect fil-komedi. Dik il-ħaġa li xaħat jgħidlek xaħġa. U you flip it, kun ġet jistennija, għapar dak il-video li għamilt issa li jgħed tipo li il-żmien jgħaddi malajr u qastara ħaddej, das kif inti ma tarax kif jizek zobbi. Dak tip ta' daw il-misdirects jgħadmu li zjed, il-misdirects importantissimus, tija, big time. Dik hija il-komedja li inti il-setup u l-punchline hija differenti minn fejn taħseb li s-setup ħaj waslek, le? Taħxilhom naqar expectations. Kważi the Bible of comedy. That's dikki, le, biex tispjegaw in-nies kemm aħna nifhmu. Eżatt, kemm għandhom setup tajjeb. Li aħna nippruvaw nagħmlu dawn l-affarijiet mhux ġast la tilhom niżelu daqshekk, so aħna nippruvaw nagħmlu minn kollox. Ħana qed nitfa' video komedja bla effettu jmur aħjar minn dak li tipprova. Yes, this is life. Jien dejjem ngħid, so min jagħmel da xogħol. Naħseb u għal rriti kollok l-ewwel ħaġa rriti kollok ġiex bajdit kbar, seta għannek żgur xi ħin, ġifieri minn 10 ċajtiet, disa mhux se jaħdmu, l-waħda li taħdem tista' ġed pruva. Le, forsi tiegħek ma Zom, il-reċċo mhux sajjeb. Biex derhom li sawad tista' jaħdmu waħda le, ma hekk. Ma tista' tixrob għażaddem. Ma di anka ħa nispjegalek għalfejn ma nixrobix. Għax darba xaħat qalli illi jekk inti jekk tawni dal-kafe u xrobtu, mela x'aktarx ħajmur jerġa' jferralek iktar. Issa jekk ħadd ixroba. U ħajerġa' minnek iktar kważi ma tix tixroba sewwa. Għandna neqfu mal-ewwel tazza. Ta' Peppi ukoll għalilek. Le, di wasalt għalija bil-konklużjonijiet tiegħi. Ġieli irċevejt on the ugly side of things. Ġieli irċevejt, ġieli kellek ċajtiet, sorry, li bomjaw gravi, ma sedinek. Anything you said. Tiftakar waħda zejda li jew show sħiħ iktar waħda classic kienet ġamilnija u zammejnija imma kienet tixxukja n-nies. Dak kont nsejx kif kienet eżatt ċajta, hawnhekk qed tistemaw tof damma fej kienet ta' aħjar. Fej ikun hemm il-x'jismu il-bambin. ġo l-maxtura. Toġobni. Is-setup tajba ħafna. Ovvja, mit-tfal. U biex joqgħod bravu, tipo ċipki u hekk. Kienet għaddejja il-purċissjoni tal-ġimgħa kbira, għod attent, għaxek tiġrilek. Dik kienet timid, but good, it's sweet. Jien għandi waħda ta' ġesu tajba li vera din naħseb xukjat ħafna nies di.
Xiex? Prepara timestamp. Le. Darba kienem sibi kont inġor klassi u ramaw presepju, kien żmien il-miliet. U fil-presepju għamlu insomma s-soltu, kienem il-naċ, kienem il-ħmar, kienem Ġesu, kienem il-Madonna, San Giuseppe, u kienem ħanżir. U daħlet il-teacher tipo għalet għaw xet jgħamel għaw il-ħanżir, mux postu fil-presepju, għabbessib għalli fideja mit-smar, għabbat il-Ġesu u faw mal-ħajt. U batek il-teacher. Principal! To be fair, mish vera l-istoria. To be fair, sibi għalili. Jissa jkun li vera. Jissa jkun li vera, u għalili li vera l-istru storia. Ma mux Mux il-PJ u għalili. Le, niftakar minn għalili, mux senajt minnu, għax għandu karga għolja ħafna fil-politika. Mux senajt minnu. Mux fil-kris. Le, mux fil-krisja. Imma għalili li true story, jiġifieri jekk vera dana kieku jiena il-best friends miegħu żmien twil dat tifel sewwa ġifieri. Dak li spiċċa mal-ħajt jew xi comments, xi sismu. To be fair, għax inti semmejt il-ġimgħa l-kbira. Jiena u hekk vera m'hemmx jiena vera m'għandix limiti sewwa, normalment huma jgħidu li jisma' diwis. Però daw ridu jagħmlu vox pop fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Bil-mistoqsija prinċipali tkun meta tara dadmu bit kollha. Ma taħsibx li Kristu mital xej bħal defni? bħal defni nażejda fuq. Tajba, ma li jisma bħala ċajta li tamla fuq park, tajba ma waqt il-purċissjoni, issa jinvera mażun imma. Taf li, ta' barra ta' defni sewa, forsi nara mux posta emmek. Imma jek ta' defni memx punchline. Kważi diġi serja ħafna mbagħad sewa. Eżatt, għax vera. Tajt il-kummedja minna. Jien ngħidlek nofs in-nies jgħidulek li veru meta xejn sewa, ġifieri. But it's a dark day. You have to tone into the darkness. U aħna il-ċajtit li naqtawlek, brother. Jaw, nġildu ta' nġildu ta' jgħidu li wis, nġildu nibqa' nsemmihom wara. Tista' ma ċedix musta joħorġu, għax 3 snin għazzop nkun għadim. Il-ġib, spoon, il-ġib. Għat kien hemm ċajta li ktibtu għettostja diwis. Kull ġimgħa, Hemm xi waħda li hemm xi waħda li xtaqtejtu għandek l-opportunità xi fuq podcast ħamallu. Tista' tgħidha vera jekk hemm xi waħda tajba hekk tisru ilek. Imma normalment ma ngħidix mhux għax ma tantx hemm ma tantx naqta li tiegħek innifsek iktar jiddependi fejn tagħmel iċ-ċajta u iktar minn xejn. Fix u tafsu l-gass, Inti qed tikteb il-ċajt. Imma l-eretiku għaxon. Ma qed ngħid għax jaf, għax ngħidlu għajdu interetiku. L-eretiku eżin li daħquni, sewwa, imma eżempju, case in point, bħalissa għandu għada fuq Anġelik. Imma għada kbira, ġifieri indaħlu x'indaħlu, rrid jew daħħal xewka ta' Anġelik. U la li kollha jien nagħmilhom. Għaxu li tikteb għarrajt, imma tara min ħajamilhom. Differentom taf ix fihom mhux kulħadd jikteb l-scripts tiegħu. Tiegħi ħafna drabi iwa, ma ġieli eżempju jien nibla l-kanenna, so għax għamil di. Le, gridu. Femt. U battu, lajtu naqaħes il-kontu meta liħor Mario, anki Mario, ma ġiġi fu l-programm għax tumaċ, mbatt jiġi jgħot il-bessa San Giuseppe. Ta' San Paul? San Paul, sorry, eżatt, inti kon kien San Giuseppe, xa kien San Giuseppe, inti, eżatt. Ma kellekx run imment. That is the biggest form of blasphemy you could ever do, so, and it's beautiful to see, it's nice to see, as in, unis jaċċettaw għadin. Għanajlek, jien naħseb, n-nis mux kwistjoni ta' jaċċettaw xewle, naħseb n-nis ma triċ it-tielom fuċċomek. Dik. Għamilt l-iskeċ ta' San Giuseppe, jien ma mux bil-rum, asfaċċata, fimt? Għax nibda ngħid, min qed jaraħ fiex fi xogħol, tinsix fiex fi xogħol, in-nies kulħadd qed jaraħ. Jekk għandek it-sija li tmur qudies mitnejsa l-ħadd. Nixtieq li tifhimha tal-qrum, però ħantiela bil-qrum, ħadd huwa għaliha. Eżatt. Ma nista' ngħid isma' jien ma nistax niċċelebra l-Father's Day. Tifhem x'qed l-istess ħaġa. Nuance. Qed tgħid l-istess ħaġa mingħajr ma tgħid tal-qrum.
Fimt? Qed kunna iktar docile imma. Għax jaffejja. Mux għaxi Tkun aktar għaffejja. clever. Jekk jien naxxiri, għax mux dejjem ħajn naxxiri, jekk ġiri titmur sfaċċat, fimt? Eżatt. Imma jien għalija li jien naxxiri namila hija parti mill-sfida, fimt? It gives you the pleasure of writing it all. Mhux- Dak u sabi aktar scripting Eżatt. li toqgħod tikteb bħala punchline it's not. Ġili taħdem, eh? Ejwa taħdem, there's no Jekk kun skill f'posta involved. nemmen li taħdem. Jekk Jekk kun ma kunx f'posta bil-kontra. Jek tu Fimt? maċu sforzata qabel ifhem meta kellna liħor traditur magħna. Gwerra dik il-gwerra. L-issa traditur ġi jaħdem magħkom u minnaw sinċerament foxkja m'għandek. Dakka ġbar fuq l-isputa għallu. Għallu isma għallu. Sibni ħadiħdu għalikom li xed nagħmel affarijiet magħhom. Għalek raġek, l-espun. Ġejdi. Għal jagħmel erba' mistoqsijiet. Xara zobna me retreat, brother. Do it. Imma l-puntu għali, u kien jidej. Għax it's in him. U it comes too much. U naħseb aħna naħseb waħda mill-iktar kritiki kostanti li kolna. U għadi da. In-nis jaħsbuna li aħna ġast program mimli da vulgari. Emna għajva, musa najt li le. Imma it's not all it is. U naħseb konna l-ħana penġejna. Dak l-image mill-bidu hekk u evolva għal-program da u klim ħażin pastax biss. Tejtala, l-slogan x'inhu? Ma dak mhux daw, żoffox kemm għandek it's an everyday term, dak kull punt ta' kollu għalhekk bajtu bacon. Dak kien l-iskop tal-programm li aħna naqbdu dik konversazzjoni bejn bib. Jimmi jak sandek akbar ma nitkellem fuq il-batemp. So, għed nitkellmu kif nitkellmu issa, għax nis jgħidu doċ tiċċajtaw titkellmu fuq daw l-affarijiet, lew, għana nitkellmu fuq affarijiet ta' kull-jum, nitkellmu fuq bsata, affarijiet pastasi. Oh, that was the point. Oh, zoffox, kamandek, I don't think you can get any more cultural than zoffox kamandek. Docile, alla. Well, it's very calm, zoffox kamandek. Nar is-sibt il-final tal-futbol. Għax jitkazaw, għax dik l-ironija li jitkazaw, fuq il-TVM et nara l-loba u marstax lok Floriana. Terbtuż! Anki l-festa, ta' zabbar, edin kornis, jow għamru nizina u l-spooner, il-bagġina Marġi, ikollom il-verżjoni minna il-da, ma mbatt jafu l-nis ħajkantaw il-propja. ċertu kazini waqfu jizaw ċertu marċi Ma bħal tistax. fiesta bħal karmar, ma tistax. Le, ma tistax inti tklim ħazin ma jistax ikun fih il-marċ. Imma Inti nisikantaw. Again, nara kemm huma wajz min jikteba. Ġifi huma jafu eżatt fejn ħadd idħol, oh. Fidaw Inti tal-fox kollok kamandkom. il-verżjoni clean. Dik l-oriġinali. Tiġi bl-explicit imma li Mbagħad jkunu jafu tidawruha. n-nies. Ma naħsibx li Ostja, jikbu bomba. għabdik l-intenzjoni, taħseb iktar jismaw għannis film-mar ċejdu ostja. Għandit nejber raf moħi, di vera tuqot perfetta. Jibdaw dal-koru bħal tal-futbol. Naħseb Hemm waħda, di tispiċċa għala zobna. Fil-verità, il-marċ ma jispiċċax għala zobna, ġifin. Le, mhuwiex. Imma Ħadd ma jen jżommna, perswas jek. 100% li minna ma il-klim dik kellu f'moħħu, fimt? Mbagħad he cleans it out. Mux ekritna. He cleans it out, eżatt. Għazziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħosslu li tal-ħajja. Tixtiq tara l-episodji qabel kulħadd. Inti żgur ferħam mal-mana, u mux tipo. Le. Sezzjonijiet tal-episodji esklusivi, Imma dal-barokka ħajja. WhatsApp groups privati u ħafna iktar, mela xizzoppa għadek qed tistenna. Imma għandkom dritt tamlu, ġviri. Le, l-bajt ma namiex. Xkjam għandhom kolla. Abbona maħna fuq patreon.com/buytobacon. Ti preferi taħdem waħdek jew man-nies? Skon, xed namlu. Indejjem man-nies nafek, as in you were always a big part of it. Jessina dira nxtina meċ ħaġa wahdi, ġviri dik zgur. Imma preferi għandem man nis u kod, ġviri. Għax nis u affarijiet differenti. Il-podcast waħda qed tagħmlu le? Ma xorta, naffa, tim wara. Ejwa ma Ma t-nefek xettejt, differenti għax izek ħab ma jindaħallek u tista tasal fej trid u fej joġbok. ta' tagħmel waħdek. Imma xorta ma nis, speċi ta' speċjalment jek dvarja man nis li taħdem, fimt? Tieħu affarijiet Titgħallem minn nies differenti. differenti. Messa wasal tal-wieħed, naħseb inni, ħana laq 50 ġviri. Wasal. Jien niġri nżarma. Għamma xaġa kompletament għarrasi ma għoċiċi xejbin jgħidli li xaħna bċajta ngħidlu li ma rriċ, jgħid li warrida, ngħidlu li ma rriċ, li warrida, ngħidlu li ma rriċ, li ma rriċ. Bat mija s-siem. Dal-iktar bnidem rasu jibsa li qatrajt fid-dinja. U għaj jaħdibt mal-PJ! Il-PJ mux bliban qas minnek. It's incredible, u spoon!
Naqbel. It's incredible. Il-PJ ħin jaħraqni inqas PJ. Di jgħidula recency bias. Kiko għaw il-PJ fluħki iktar reċenti kontejt. All right, iktar minn xejbin. Recency bias, di jastej. Recency bias. Astja. Jem għandu minnum da, da taglines. Xejb tajjeb, le. Avukata mux jibda jitkellem fuq tal-broadcasting mandi xidea fuq iġbeda Aħna meta rajtu l-ewwel darba tjagħmel stand-up qed ostja this man I can make him famous. U qed ma kibet nixroba xi twed. Tara minn korn. Takar li għatlek. Ek, bisek, tajtek eżempju. Takar li ħarġaw ġibulek xrob. Aħna ħriġna bidea ta' duos ġodda. Ma minn nissa noqot. Mux inti, in ġenerali. Għax inti taħdem, jiena u xejbin naħdmu. Ryan u Josmar jaħdmu fl-imkien fil-bedroom u koll. Jaħdmu koll imkien. Jiffunzjonaw dik il-kelma. U aħna ħriġna bitnej oħra, tipu just couples. Xtaħseb, if they would make sense. If they would make sense together. Mela, ħanibdew. Għana naqbdu il-immigrant, ġifiri, u Konrad Borġman xe. U għan semmuhom Lilo and Switch. Għalċi xnofs bniedem. Lilo and Switch. Xtaxxe? Iconic duo? Movie? Il-poster sabi, Poster bomba, Sometimes. Konrad Borġi jizbaħ minnek, ġiktar liking. Dak minnu għalla Kevin Hart lemmek, kostja. Black African. Lilo and Switch. Oġbok? Tajjeb intu għuna. Bomba. ħanaqbdu il-Thomas Bajada u naqamel ma dak ta' table tennis. Tom and Jerry Uli. Ma fek, forsi minn ma jafx. Kien hemm sports official as a lifetime ban for masturbating in front of students. Reviews nara għallu, uj, ma ven xej ħażin, miskin, it's all right. Imma ħed, Thomas Bajada l-MVP u dana Jerry Uli. Isma, għax tejtek, tħart fuq ta' l-ex-pazza. Ta' min? Tal-ex-pazza. Ok, tajba. Tellaw ritratta wieħed. Jgħatek? U bil-baj fideħ, insomma. U di, insomma, missek tistħi, missu jistħi, da ma nafux minnum barranija, sawa. U f'daqqa għadu bdo d-din comments. U li emmek, it's all right. Boġib bakjen zgur. Le, ta' snima balluta bej, emmek. Tipo, ġviri barranin bejnietom, jafu bieda, Ostja. L-erta t-kissiru. He's all right, he's a nice guy. He's a nice guy. Tipo, issa t-draħ, dak bitfalem. Tipo, issa. Għaddejt minna. Jittilaw ħafna video, se tasli ma biqaw ta' nis ibaqmu. Jina ħob nidħol fuqa. Sajdek taħt s-swari su. Kif kun tafum daw la fajt? Jibatu l ħafna skabi, għaw sbarajtu da. Li ma jibatu li. Għandi s-sibbi ġurnalistu jirċifi ħafna. Zinjal li inti prona li, omo. Għadu zaħir. Għadu jaf xie tiġi. Jow involut fil-klen. Inti, daka għallek pron, ma tkunx pron inti, jow għal-kurzita. Next. Il-Lillo King u Chucky ta' Love Island. Salt and Pepper. Frog Salt and Peppers. Salt and Peppers. Il-liba kem ġibtob tajbin spoon ostja xefenes. Dildo fil-fin ostja. Jiena ħan ispiċċa naqla xi xebbad boss minn għand Lillo King fuq barra. Għanzi joħroġ għandu l-miniti, Vera, entom għedin barra. Inti l-xkupa forsi. Eżatt, l-xkupa bizzejet toqgħod. L-xkupa toqgħod sew, tibqa' diħla relax. Nħallu għolam daw, juhub, to be fair, Chucky bastalla jihu. Għanajdu kollox. It's his cup of tea. Sawa? Li mis? Dipoġġitom bil-kontra. Għajta waranti. Vera. Dejta jena. Mela. Il-Wentz. Għandu stil, ma. Għandu stil, jiddeja. Dan li mis vera stil tijaj. Il-Wentz, sawa u Ricky. U l-istaff li għedin dejjem. Dana pala isem ħansejħulhom
dejqulna zobnas. Naħseb jena toqot, le? Dejjaqtu zob għalla. Wis, ostja, kullim kien, 4 post kull jum bejn, each, mux bejnietkom, each. Da The Godfather, il-template. Ma nafx, ma tajbġi. Jixbħuna, Sabiħ. Intu ulom u koll, dejqulna zobnas. Nħallu ulom. Propjament ma tixtarom fl-imkien, sawa? Għax taf xettej times 2, Times 2, min jaffet reddin. Ikunu fl-imkien. Liħor heavy on his. Ma jamlux podcast. Jamlu podcast. Mela, u maħtej li jgħad xil-nostra jismu sejċi. Kien tal-polit. Laborizgur. Jgħajt li le jgħor. U jkolla mistieden, ma mistieden 9 out of 10 ikun ċat tal-Labor. Ovvjament, u għandhom podcast, u għandhom breakfast show, u għandhom night show, u għandhom afternoon show, u siesta show, u għandhom ħafna shows flimkien. Ġifiri għan. Jena l-fat li għaw municipal wentu ta' daħ, turtani li kullħat għandu vot indaqs. Mela. Għanamlu l-enemies, ek, tajja, tira. Għamux ta' daħ u. Tira. Glenn Bedingfield u Sofrito. Shrek and Donkey. Da sens, no. Ma le, tajjeb. Elu, da. Glenn vera ħareċ solidos. Ġirqa, Glenn. Sofrito ħarira rasu zaħira, għamiltulu. Glenn stajt għedet jaħna, Shrek and Donkey, joqodu pala kopja? Halloween, għarom jien. Ja, Halloween. Sweet. Konti zib Donkey, għorejn. Donkey, ħor Il-min kont podġi bħala Donkey. Ma stax għoddu dajem il-Jason McAuliffe ġeħalla. Nasib Donkey, ziffiċ tisja biex jisib Donkey. Le, ma jisalet, naraħ jisu. Isti joqot, le? Joqot, vera. Immaġinaħ bleħen Eddie Murphy. Għandek raġun. Joqot. Leħen Eddie Murphy naqam possibli. Għandu l-isaf mustaċi, imma. Jek jixra bizzejet, għedek U għet jitħax, dal-axħar ma dan sar jitħax, kollu gjerga. Sofrito dajem jgħed. Mari li għam jgjerga. Għalen, għasazat, għasajt jgħet. Bomba li jmiss mela, Ryan and Josmar, an iconic duo, Romeo and Romeo. It's very easy, very simple, vera. Għasted, jidru għandu minn Botox f'dar ritrat. Ikkolli ngħid il-verità, up and close, jidru ħafna iktar imġebdin. Imma għek din vera cute kif ġew. Very nice people, għas jena jidaħuni, jiġu fuq jgħidu li fuxki, għaddik. Tinser Tom f'Teach Street. Vera legends. Street ta' Teach ta' vera maħħom. Vera legends, nixtieqhom jiġu mill-programm. Meċi dej uqbil kullar il-fuq. Ejja, ma dakka design dek, dakka ta' posta, it's part of it. Imma Romeo and Romeo, intuħulom le. Le. Tuħulom. Tuħulom. Bachelors of Epic word. Mela, Kaza u la Barokka. Tħobba la Barokka, jintin kollu jara seja, melfuqa. David and Goliath. Daħal għala shit fuq għazgur. David and Goliath. Taka xandu fidejhem. Mux nisbaddu għala għanti. Jiksib ta' misluta tal barokka jena waqatela. No comment donnu. Tistana komment. Le, ntu l-om jow leħ. Dak il-sand li xidarba kien takkuna. Sabiħ, artwork sabiħ. Dennis Dalton u Omar Ababa. Oh my god. Il-bajt u l-bacon. It's the most fitting thing ever, le? Bajt u l-bacon. Inti taf. It's there, no sander. Le, provjament at night, għadix mux ġerdin bil-kontra. Ġifiri, il-bacon edha. Le, Ma le. il-bacon Omar għax musulman so. Ma forse maġi missu. Ma għalek, Għaxi ma d-dejat mis-xej, so. Allora. It's a different angle. La għor jemġu fuq għaradu għek. Dik jisabiħa. Imbaħa. Ostjank, il-bank l-iPads ġabom tajbina. Bravo, Bravo. Intu l-om? Tajjeb. Ron u Ilenia ta' Love Island. Carrot and Miss Piggy. Għandu leħen eżatt, veru. Hey guys, il-lejla waqt fix fi show. Għandu naqjak, Miss Piggy, it's her.
Kermit u misni. Tajbin, għalli. Tajbin, l-impapit kiku daħħal id-dejk f'sammin kiku kellek. F'tajlen, jo. Ta' Ron, anka jek marriċi kolli daqxej ideja. Eżat, ma l-ċerġuri ta' Ron namlu Jena iktar smooth biex jitħol. Naħseb ikollok inqas friction fuq Tajlen, ja naħseb. Ma nafx. Ma nafx, Ma tafx? Ludi Eh. u dak ta' St. Peter's Pool. Dak ta' St. Peter, dak li... Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Irmitu ġebel. Ek tiġi jow, għax għara l-ludi jaħassa Madonna, wejja spoon. Irmitu ġebel. Aw! Pero, ikolli najt, dik lost umbrella ikonik kun l-imkien tara. L-umbrella vera solid edha. Irmitu ġebel. Nħawlu l-għam? L-oħra darrieħ. Tajdilna, Mux tajba di, ma taġobnix. Stanna li jmiss. Li jmiss. Ar. Jason Azzopardi u il-Madonna. Oh my. Ma nafx minn ħajmur l-għar. L-esta? Li baddu l-uri. Ġuti kienet l-istil tijak? Di mux l-istil. Ta' flissa kważi għet naqrob li l-istil tijak. La. Xitta l-ispur da' semdi. U għalfej għanda 12 sena l-Madonna, spun. Isma, 14 kella, ma kella l-Kristu, di ma najdu jiex, 14 kella, Google jawa. Vera? Eja. U l-Mata Muhammed kella xinajn. Kulħat itajja rekostja. Aw. Ġifiri, Max jgħat above average. Justin Haber ikun vera fucking tajjeb għal dawn l-affarijiet. Ebner u Gerald Fennek, ma li għad Nebner rajt uċċu jmut. Ebner u Ebner ta' taslima. Ebner u Gerald Fennek. Xazin u laġeb. Għazin zgur, laġeb. Ma fux għasekin. Li ikteb u jgħid bis. Li ġjaġġeb. Li ġijaw legend ġifiri nżalu. Ejwa, rata f'emmek isni rajt bitċiet, tara, sew, ġifi dik rajtu. Dik rajt, Dak rajt, episodju dak rajt. Għax kien tajjeb, mo. Kontu bravi. Tafx kien tajjeb zgur la monta birra li xorbilna. Waqt il-live għant għamilt ħafna karatri. ħafna, fucking għajjejt. Kważi d-dejjat, sameka, L-imur favorit tijak? Tu kek tamel wieħed biss, jata ħajtek. Le, kekun zgur li biddel il-ġob. Għaxi dejjoni, għaftiti dejjoni, konti imma dikkux il-lobba sandel, etnajdlek tittaqbat wahda. Għasnaf, din namela l-komplementa ħajta f'xtortura t-tejt. Memx taħmel. Alright, għandawarilek. Kiku għadek tibda l-karriera u għat għamel l-ewel wieħed, lim tagħmel l-ewel wieħed, lim tkun iktar ċitat li. Fik teammate end. Qed nibqa' niġborilek għal ma jirrispondi. Mhux għax ma rridx nirrispondi, għax tejla di, għax inti tgħaddi minn fażijiet, fimt? Ġifieri, bħalissa jien nafta fix-fixow bħalissa kollha kważi l-istess problema jkolli. Għax jibda jgħidli li nagħmlu l-astronauta, jien mhux ma nkunx irid nagħmel l-astronauta, ma jagħmel sens l-sketch. Mal-perjodu, issa jekk daw telgħu fil-qamar, kien jagħmel sens dak iż-żmien. Jekk ħarġa nagħmel l-ġimgħa ta' wara. Agreed. Allora memx isu karattru li ngħid. Ara l-looking, dak dejjem deħlu ħireċ il-ħabs. Dak jibqa' jappella. Kontemporanju dej. Dak jibqa' lek. Ma di minit li joħroġ, ma tibqax jagħmel sens. Chris. Għamex affarijiet oħra, she's like I've never seen. La condition għal snin twal. Ftit snoħra ħamel. La condition jitlet darbit, erba darbit għamilta. Chris. Jaw ta' defnis konċi għamlulu. Daw l-affarijiet iż-żiena, tara. Daw l-affarijiet iż-żiena. Xaktarx daw maċċajt li ma jitkulekx meta tamilhom. Insomma ta' Mela nisħodor ikollok jaraw. Eżatt, il-ħodor. Ħodor u kannella. Jisu Dubai chocolate. Mini bugs. Min hemm date. Eżatt, television hemm. Programmi ta' tfal ġifieri, jesti. Dak biex ikollok l-udjenza l-istess livell ta' IQ tiegħek għamiltu? Kważi. Kważi. Ħana jlek di imma. L-istess tool żgur. Jimma nagħmlu.
Ma rridx tagħmlu? U law ħaġa ma kellix nagħmlu biex tifhem kif ġara Minibugs. Eh. Jien kont għandni nispiċċa Marinella Movie Park. Ġifieri il-puppets konna nagħmluhom, alright, kelli il-know-how, kelli l-skill biex nagħmilha. Imma x'nagħmlu, ġifieri dħal bħala production fuq. Tajjeb, ma għamiltu xogħol f'ħajti u b'xi mod ma kelli bżonn job u dħalt. U mbagħad l-ewwel ġurnata li kellu jiġi dal-ostja profs. Ma ġiex. Profs minnu? Il-karattru li kont nagħmel jien f'Minibugs. Ok. U ma ġiex. Għaddi niftakar l-Anton għattar dak iż-żmien kien meċċi l-istazzjon. Għalli la ma ġiex tagħmlu int. Qed nagħmlu jien. Ma minn hemm lem. Għajt nagħmlu jien. Tajjeb għal-żmien twal. Imma kien għalli xi ħaġa vera tagħmel sens. Kien għalli għax mhux nagħmel programm ta' tfal. Programm ta' tfal kont ħares leħ bħala ta' tfal. Imma tant kien għalli isma' li it-tfal li ħajkollok illum jarawk. U ma' n-nies li ħajġi jarawk fil-futuru kellu raġun. Fatt, hemm nies mort nagħmilhom il-praċett u mbagħad kelli l-hands party. U issa hemm it-tfal tagħhom fin-nofs u nagħmilhom xi ħaġa oħra. Fim ċrid xi ħaġa oħra x'tibtejm ħażin magħkom. Imma diki vera, ġifieri għandek ġenerazzjoni tiffollow jak, ġifieri u jekk tieħu Paolo Bonolis Italja l-istess ħaġa. 100%. Jiena vera. Bim-bum-bam l-lum ma nitlix programm intiegħu. Jien vera nemmen li you have to roll with the punches. Ġilja jiġu affarijiet li ma tkunx taf fejn ħajjiġu minn fejn ħajspekkaw. U tagħmilhom trid. You have to figure out what it is. Jiena pereżempju sponge bartu minn saqajh. Daka kien jgħat. Fil-medjokrità, hoffi. Fil-medjokrità u ġibtu raġel. Jien vera maħsib taħseb li wasal. Taħseb li wasal. Iktar lesbjana mill-raġel. Jiena vera ma kontx preparat li ħankun qed nikko-host. Kemm 5 months in, 4 months in. Għalhekk jekk tiġi, you have to roll with the punches, vera, ħajja ma tafx illa ħad tiġi. Ġik tittieħdu. Ma tistax taħseb xi tiġi. Jien darba qalu li jgħid ma nafx min huwa żien. Jiġifieri. Jekk inti tiġik xi ħaġa jew tara opportunità u tgħid jien ma nafx għax inti għażien. Jiena nemmen li taqbad taffiġġa mbagħad titgħallem. U x'hekk jiena naħseb li m'għandekx titgħallem kollox fil-ħajja. Għax terdaw. Hekk vera. Iktar ma tkun taf affarijiet iktar terdaw. Jien nammira l-dawk in-nies jgħidu ma nafx tadi u tisib xi ħadd ieħor. Eżatt. Eżempju jiena kelli dak il-wieqed nipprova naqtaw sewwa, ġifieri ma nafx neditja, tallimt neditja. Ma nsi titgħallem teditja, tibda terda l-editing kollu li ġie għal wiċċek. Jieqaf tallem l-affar, min jgħidlek fil-bidu isma' tallem kemm tifla affar ma jafx x'inhu jgħid. Inti titgħallem imma tammettix man-nies. Ċiex. Ġifieri tgħallem editja tajjeb li tkun taf teditja, toqgħodx tgħid il-kulħadd li taf teditja x'imbagħad iwaħħlulek. Ma mhux hekk taħdem il-biċċa hekk u tajjeb kieku taħdem hekk inti tgħid tagħmel xi ħaġa bil-bombi. Ma inti hekk jaħdmu l-affarijiet hawn Malta qiegħed f'post tajjeb u talaqlek is-soundman, meta titgħallem taħdem il-mixer, orajt, da jolli l-mikrofon, da jolli da waħda titgħallem taħdem il-mixer, fehm ċirid ngħidlek. Min hemm lem, kulħadd jassumi li taf titħaddem il-mixer. Imma meta tiċċaqlaq minn dak il-post, ma tniżilix fuq is-CV. Ma tniżilix fuq is-CV ma kun għamiltu l-iżball lest. Tiċċaqlaq. Għajkunu jafu taf tagħmel is-sound. Issa dak kemm ta' qudiem kull katt taf tagħmel is-sound. Fl-editing tagħmel sound effects inti ukoll. Għax għandi video bħala sound effects, għad ħajr daħħalhom fi ġo xaġatira. Ostja, tajbin. Il-lifa! Di, brava. Tajbin, imma. Is this your style of comedy xejn bil-fox li bajnejk? Dallikt video ta' Rosjenu Julgi. Illi ma kemm tħaqqat meta rajtu. Jiena għarħab nġib dawn id-daw it-tidbits daw il-fact of videos. Jien għandi il-feed vera moħxed, dana jaddini. Għandu feed vera ħażin u nixtieq inkompli nġid daw l-oxxati għax id-dinja tal-internet. Nibda nibatlek ara li jiġu. Ibatlek. Nistgħu nħobbu min, Vera sabiħ, l-iktar affarijiet tan-nejk tad-dinja vera jaġbuni jiena. Wis. Fish for show is that day, Gaz Down inti. That's your main project, I would believe. From a theatrical comedy perspective, dak żgur li hemm. Meta ħad tistidnuni? Mhux fidejja, ma. Madonna, għalla popolin għaluli. Kull program serju TV AM
Mort nuhu breakfast ma xi ostja għalla. Ma sidnu xħadhom, xo. Għas-ideja. Intom u dawk li taparsi ta' stifiri jamlu l-komedi. Laqasu ma għatma stidnuni. Veru? Għat ostja. Issa niprofa għaddi l-kelma x mux fidej, edi. Agreed. Laqas fidejrom biex naqbes għalih. Għanna guru Vera? ikbar li. Mara diffiċli, għadi. vera diffiċli. Għax nekna bil-mara tijaw jew xaħġa bizbar. Għas ikunu naħafu ġifiri. Ma naħsibx, ta' imma veru. Astja ma Għajd li kara, lo ħagġa għadni bil-ġimma għadni għasnaf mi ħajkunem. Ġifiri, Agreed. orrit niktab sketch minn ma naf mi ħajkunem. Eżatt. Ġifiri, stenna li telefonata ħata sallek aħna rekordjaw l-ħamisa, jibġi ħata sallek l-erba u titkun veri, għazi koħra, vera, ek. Ostja la zobko. U jek tasal l-erba ġifiri provaw ċemplu ċat t-nej ma qabdux, t-tlita ma qabdux, un bat wasalt inti ġifiri. Jek tasal l-ek t-nej ostja vera jridu. Ostja ma vera, xedra għasni la. Ma jisibu l-ħadda u għabba li bamen. Paniku, ma jisibu ħadda. Ġratinna u kol. Iġifiri, għamiltu xow minna għargħes. Ġarba kella, ġeki darba kella. Eżattu. Ikolkom fakab sekk, ikolkom l-skuller li għakxi domi u jgħala il-kħu. Jena najt miraklu kif joħroġ kun taħat. Pero għax dejjem xi fakab, fimt? Il-vantaġġ li jekk tistgħu tagħmlu offertna aktar kurrenti, aħna daħjax l-ġimgħat wara li raħan rekordjaw. Erba pubbliku. Ifimni, il-vantaġġi u l-iżvantaġġi sewwa. Eżempju, għalissa dejjem bil-kampanja da jien nikteb il-puppets dal-bidu. Ma tistax tiktibhom, ġifieri ħajħroġ il-ħadd kapaċi għamlu xi ħaġa sibt. Għamtkom il-tim ta' TVM, li għedet jaw il-shit, ma naħsibx li jemmin tijet. Next question. Ostja għadna. Nispara f'si. Għadna la boloba mela, u kolla. Mem nis sajbin u mem nis mux daqsek tajbin. Agreed. Jena dimt fuq TVM u tinduna, one night you have one PA, one night you have another one. Tejt il-liberajt, differenza bejda kolli. Le, mux beda kon drummer. L-istess beda kon drummer, kollok sad minn vera tajjeb. Eżatt. Tu pieċi ta' Nela qed niftehmu. Mbagħad jiġi liħor tgħid il-liba x'panek dak it-tip l-aħħar darba kont qed indoq u hemm is-sound minn hekk. Riqet, mort u qatt noqgħod nagħmlu l-liba sound jiena xetlu brother. Baqa riqet, għasta kasi. Is-sound Malta huwa problema kbira, Mawx minn jagħmel. Kbira. Ġvijaw 4-5 minn nis li huma tajbin u taf li ħassar rasek imma l-bqija. It's crazy. Disastru. Crazy shit. Tal-li jena tinħossni l-odd one out. Għatma s-sidġuni. Taf li ġibli għal-bizdi, da zek ġibli. Ja madonna, vera, from a comedy perspective ħat. Da zorda najt palissa bħuċ il-qoddim u minna il-sens ta' nixroba ma. We built a good platform here. U ħaqni nkun fuq comedy show, le, x'taħseb xejbin. Jena, ek naħseb. ħaqni nkun xejbin. Ma isma biex kun taf kollox u koll. VJM. Għajamlu l-ek biografija minn għal ma jkollok mikrofon fidek tista' tirrispondi, ġviri. Yes. Biex kun taf ġiġdiq. It's fine, agreed. Ma ġiċ ID ma nġiġ jena. Għandek raġun. Għadu ħasni left out, the odd one out. Għanamlu l-lobba. Għanuruk, dat affarijiet. U tittaħseb, tgħidilna l-limu l-odd one out. Limu jew limi, hemm xi affarijiet hemm xi affarijiet inanimate objects ġifieri. Diġi rajt eżempju. Ġiex dil-logħba? Dil-logħba. Eżatt. Hemm nagħmlu ġieli. Nagħmel kuraġġ u nidħol għaliha. Le, faċli ta'. Ħanażulek l-ewwel tlieta pereżempju. Sewwa għandna bħala options Steve Healy, sewwa, James Ryder, jew Assis. Taħseb u l-odd one out. Min? Jibsa, bil-Assis u Healy. Jibsa. L-ostja da xiex fija, spum, bellaħtni, kif rexelek is-sena. Pressjonajtni, safrizbit għal-kel. Jiena nażel il-Steve Healy għax naħseb il-Assis. U Ryder taħalsu lej xaħġa, Steve Healy assolutament ma jafxelek xiex. Tajba, it's a good intuition. Tajba. Ma kienieċ l-answer tajba, l-answer tajba kien il-Assis għax l-inqasu jaqsam l-alla. Tajba, pero senti. Ħadbet. Il-Lillu King? Ma għaxix, għed nipruvaw il-motu. Għalix. Il-traffic? U iswed homeless bil-ġuħ nofsa triq. Odd man out. Għalix. Jina għalix nkun naf. Ħanen għamil interjection zer, ix nkun naf.
Dak il-flus kollha għalfejn għandu dik il-BMW żgħira wara. Dik hija l-keychain tal-karozza. Yeah. Min taħseb l-odd man out? Tafrit ila di. Ila. Dollet ila. Ila. Daqs il-barokka. Għana zel l-looking, għax ġewa l-ora għedin barra. Proset. Tajba. Proset. Tajjeb. Ja faħjar minn tagħna. Aha. L-iswed għaxu biss ma jtinix f'sormi. Ma stax idem kun f'moħħu laqqasu. Diffiċli kienet. Waqas irrid kun f'moħħu laqqas. La għadek xaħat ikun f'sorba f'dar kas, ma le, ma tajba, tijak tajba wkoll. Xorta, għallek inti bħalissa tlajfu l-lista tal-looking. Il-designated, jatem. Ben Chris qabli. Kif jaqlaħħa Chris tibda nibża. Alex Borch. Aħba. U Messi. Di diffiċli. Għatma notajt. Alex Borch. Aha. Għax it-nej l-oħra t-nej ħadu xaħġa. Very good, yes. Ma aħna ħanni għal the opposite angle, fej waddabna l-Messi, għax l-oħra għedin jaħdmu għazzob. Tajba u għol, prosit. Yours is good as well, prosit. Nurse, tabib, u Karl Stanja Navarra. Vale, ma kemmi d-dannat. Ila, edit. Ila. Carson jona barra. Tajba. Għax it-nej l-oħra edin jamlu xaħġa ut li fħajtom. Tajba. Viċin. Tajba. Viċin. It-nej l-oħra overworked u mejtin binas li għor mejt bil-ġu. Sander, I see you could see the comedy mind this year. Ma tamilna din-loba Massajan, liba kollox ħażin, għas ideja x'qed jiġri. Television Lance f'dal każ kien ikun pereżempju. Vera tnuħu pjaċir. Taf li di qed tispirani, ta' immaġina tagħmel set images bla doċ. Tajjeb. You try find Kważi missek da. U tħalli xafilja 1, 2, 3 u kullħat irid isib di odd man out. Ma kif jiġu. Naħseb u ma tkun scripted minn qabel ta' tara biex joħorġ. Min l-aħjar waħda. Sek, nfaqaw game show. Project ieħor Sander. Tista' toħodha inti, m'għandek bżonn noħodha jiena. Lejn ġad naħdem fuq waħda, ġifier m'għandix qed intihirkom di. Raġel fuq l-ġil. Very good, proset. Li miss mela għandna wheelchair. Di tajba, di naħseb toħodha inti. Adrian Delia. Delia. Alex Borch għattej, da zatt. Adrian Delia u Junkie. Għalfej Adrian Delia jisoddu kem kien il-Glenn Bedingfield. Vera, ġibtu għoxa jassa. Għalla ritrat. Dak minnu jek mux għeditid. Iwa, ritrat tiegħu dak. Dak minnu, dak għajat, dak il-Disney Cartoon Princess and xismu għajtu fejken hemm il-frog u jibow jisir prince mbagħad. Le. He is in transformation phase from a frog to a prince. He had 75% prince palissa. Għantik waħda ovvja. Ejjeb, jien nażel Adrian Delia. Għax sfortunatament jitkellem. Mus se jitkellmu. U la Junkie jitkellem ta' dik bħal u ma sibx. Dik bħal u le, diffiċli. Aħna morna iktar kurrenti, so. Adrian Delia tajba u l-odd one out. Ne, minn ġiba tajba. Imma, eżatt, għax u bis ma jistax jitħol l-isptar. Tajba ħafna ma di, prosa. Tajba u koll. Da huwa line of comedy tiegħek. Tajba. Tajba f'kollox. Bravi. Baby. Jien meta jiġu minn għandek diffiċli biex naqtaħħom. Ġumbat. Di line of comedy tijak full on edha. Isma, minn jgħidu ma jfessix li kittibhom ta' laqqa. Ma ktibtix jint. Ma nemna jinn Le, di Baby, kelb u Claudette Patch. Baby, kelb u Claudette Patch. Ejda bil-bot la t-ser, tajba. Il-baby? Ija? Le. Imma għalfej. Għaxit nej l-oħra jinaw. Tajba, proset. Imma le. Claudette Patch. Għalix. Għax għatma ġerrejtu għal Claudette Patch.
Immaġni kif tinaqtaf ħadi. Ma konċ il-bot imma He's good. Tajba ma prosi. He's good. Tijek. Li miss għanna Ġesu. Ma kemmu sexy Ġesu. Scott il-Flaky. Tħatt il-fleki minnu. Ta' bulletproof. Ta' bulletproof, dana. U Adam ta' bulletproof. Dara li kienet jajja li għala l-ħessil ta' Mirjana Conte u whatever. Dawn insomma there is some fitness influencers tista' taħseb u min taħseb u għal one out? Għandu Ġesu? Għax l-uniku għet għandu ġisem talla. Tajba. Ġesu jwa tajjeb u one out? Għatliq tajta di. Imma għax Ġesu ibiddel l-ilma f'imbit, l-oħrajn iġibu lek demmek ilma. Tajba, ma għox xafu bid-dejl ora. Għandek raġun, tajba, ġisem talla is spot on as well. Tara kem taħdem il-lob imma. Taħdem ħafna, it's a good game, vera, we should do more often this. Il-nejka li aħna minn ikonaw, il-soltu ma tanċu xaħ. Mandux moħħok. Ma di ma t-xtira, inti di bħal monopoli, ma t-xtira tila ma portelli għax. Il-lex li ktibni lu ċajt u ma jafx jaqra. Eżatt, imma anyways, għandek raġun, ċajt loba tajba. Raġel fil-kampanja, Princess Diana u Gerard Fenwick. Imma dik ovvja, għon sax nejt lila. Mela, raġel fil-kampanja, Princess Diana. Tila. Tajba ma tila ħafna edha. Once into Clancer you'll understand it. Għanċedi fuq għadi, ta' ċedi? Ta' mkazzat li għanċedi, ma ċedi għajkolli. Jew rrit iktar ħinu. Ntuħ iktar ħin? Mis namlu timer għali għadi jkoll. Kun tajba bit-timer. Aħjar għad zid li tensjoni. Eżatt, għagħena għu għek. Ma naxa. Ejja, faqqali. Il-bidwi. Għalix? Għaxu għet għal-frisk u l-oħrajn tinġu għal-ħajt. Għal-ġu għal-ħajt. This is a bit below. Dik inti ħrix bija bil-fors. Bedi tijak naħseb. Le, inti ħrix bija. Inti ħrix bija. Tara, n-naħalfu l-istil. Below the belt. Kważi kolonajt salekisi. Ma li miss. Liam Payne. Dafnu Liam Payne? Il-Partit Nazzjonalista u il-Team Football Malti. Xini the odd one out, the odd thing out. Nazel il-Payne. Proset? Għax għalmen u għed kun jomu Payne u mux jisofri kollu bħall-oħrajn. Very close. Liam Payne u għal-odd one out għax għallin għasu darba bisħat izbita. Tajba u kolla. L-axar wahda. JD? Ubbuħ il-JD, Thomas. Baqa u ikoniku. Cake Zair? U Mark Camilleri. Tanti di ukon. Il-cake iż-żajr. Ejwa. Di odd men out. Proset u koll. Għax l-oħrajn jitnejridu l-cake kbir. Kważi. Għax il-cake iż-żajr titaraqqaz żewġ bajdiet biex tagħmlu. Tajba u koll, proset, bravo, dir. Cake bis għandu l-bajt sawa. Somma li għandu bajt, ma somma. Il-marka il-marka tal-għalem, le? Jek tkun f'ġurisdizzjoni differenti, s-dajt li trid. Ejja. Wejja, whatever, emmedin. Ma tajba, l-lobba ferħanija, di għoġbitek di, rajtek vera antis. Bravo. Rajtek vera hemm, wasalna fl-axħar ftit. Diffiċli tibbilanċa l-ħajja personali tijak mal-xogħol u l-ħajja. Ħafna diffiċli għalija, sfortunatament. Naħseb li jena edikt. Tax-xogħol. Noqqas tarqat, ġifieri toqgħod taħdem lejl. Mhux le, mhux noqqas tarqat u hekk. Imma minħobbu xogħol. Naħseb Ziemel. U ma ngħidix bi pjaċir sewwa, ngħidha kważi b'dispjaċir. Naħseb tlift ħafna affarijiet f'ħajti ħabba xogħol. Jiena l-ammont ta' drabi li ikolli tipo tifla tgħid li Daddy, again, you're gonna go work. U niġi, u pjaċir niġi, u namela xirritien. And I don't need to do it most of the times, but I want to do it. Naf,
li minnajt dak l-expressive part fil-ħajja stja vera Creative nħosni outlet. madonna. Jena naħseb li Għandi kissirt bżonna, li zbaħ affarijiet ta' ħajti biex xogħol. Ġa sekkija se dil-ħaġa Ostja. fej tidħol jien, fimt? Ma hemm xi ħaġa oħra li tixtieq tagħmel flok ix-xogħol? Lew. Allura why is it sad? Jena, Qed tagħmel li Qed ngħidlek qiegħed f'nofs ħajti jekk tħanejsa 100 jiġi għal-Prim Ministru tajjeb. Kif qed tgħid mhix kapaċi nagħmel xi ħaġa oħra sewwa u wis edikt biex nagħmel xi ħaġa oħra wkoll tajjeb, imma naħseb illi fottejt naqra mill-affarijiet isbieħ da xogħol. That happens. Anka ħanajdlek xi ħaġa sempliċi ħafna, jħobb ħafna x-xogħol li nagħmel, però l-fama ma tantx inħobba. Ġifieri kieku kelli nisseparhom ma jarafni ħaff fit-triq. Nagħmilha mhux għax idejquni n-nies, in-nies noħobbhom nieħu gost magħhom. Imma awtomatikament x'in ikollok dik tibda titlef affarijiet li eżempju naf ma tistax titnejjek kif kont ma' sħabek, tajjeb. Għax dejjem qed tkun l-image ta' nies fajn, speċjalment meta kont nagħmel programm ta' tfal daw l-affarijiet. Allura immaġina fl-aqwa żmien ta' ħajti fejn suppost qed nibburdella u jiena qed nagħmel programm ta' tfal, ġifieri ma nistax noħroġ hemm barra. Agreed, aktar dawna. Ġifieri mhux hekk biss, jien naf ommi kienet fl-ar żmien ta' ħajjita, fimt, ġifieri kienet wasel fl-aħħar jien xorta qed nibqa' sejra xogħol bum, sorry. Għax Ekk jirrikjedi, ma nistax ma mmurx nagħmel programm, ma nistax. Mhux għax dak argument ieħor, jien għalija ix-xogħol li nagħmlu aħna tifhmuni, naħseb jien anzi kważi meta għandi dwejja, nieħu gost mmur naħdem għax tinsa dwejja, ġifieri min joqgħod jgħid isma' għax il-komedjan u meta jiġri xi ħażina ma tkunx tista' tagħmel bullshit għalija. Once li titla' ħadd tagħmlu x-xogħol. Imma mbagħad titlef ħafna affarijiet oħra. Life takes a second step ġieli għax-xogħol, għalhekk inti tkun żiemel inkollu taħdem. Hemm ċertu affarijiet esperjenzi li tik ma sax toħodhom. Dana kombinazzjoni tqajt ma' dana vera tajjeb biex jibbilanċja ħajtu. Missek prova. Ma diġà naffejt. मैं लकड़ी पर छुट्टा डांस करूंगा ठीक है Iftaħ il-comments, Pur! Iftaħ il-comments! Il-comments fucking classic. Għaxja, il-comments jgħak differenti vinti, jinżad, le. Le, il-comments jgħak. Bravo, mawxu, bravo, mawxu. Kiko ġoz marret l-ek buqanija. Xorta kat fin-nofs, ċor kat fin-nofs vera, edem. Edem kat fil-video, ġvidak et jaxxi, zgur. Inti, what's your most toxic trait? My most toxic trait. Toxic. Dik per esempio, jiena dik il-ħaġa li per esempio, ħatek eżempju fija. Jiena li naħseb mhux toxic ma jiena vera naħseb li nifhem f'kollox. Vera naħseb li nifhem f'kollox. Anka jiena għalhekk niġġieldu. I think that's I like to show it to people. Jekk qed tagħmel xi ħaġa ħażina inti ħaniġi ngħidlek isma' brother tagħmilix hekk, anke jekk ma nafekx minn Alla. And I come off as presuntus u ħaniġi noqgħod ngħidlek hekk. Nagħmilha ġenwinament għax inkun nixtieq ngħinek ta' mhux biex nuri kemm jien tajjeb. Imma jekk naħseb tiġi naqgħod toxic anke mal-mara jiena, għalbieraħ il-mara ġilida ta' Kristu magħha. Talla. Qalet kellha bżonn tagħmel assignment għax hija tagħmel kors. Qalet li u jiena kelli bżonn naħdem fuq il-programm tiegħek, kelli bżonn nagħmel dak il-lossja biografija whatever. Tħaditlek il-ħin. Yes. Thank you, Anzi. Tifhem. Skużani. Mux jirek il-Martek. Għettila, no, I can't do it now. Għettila, what is this rubbish? You can't do an assignment in 1 hour. Ma tistax tamlu issa, għettila, ħanajlek. Għadan di filming, namlu l Tuesday. Imma parissa, tamlu għettila, għax ħatafġu, għatamlu għazin, zgur. Għax jina f'opinjoni tiegħi li tpoġġi t-dedika l-ħin. Blitu f'3 kwarti ġibitu tajjeb, you know? Ħriġ ta' prozuntus. Maħħa għax għettela jinti mintix tajba bizzejed biex tamlu f'sija, għax jiena minix tajjeb bizzejed biex namlu f'sija, għax jena kollu bżon impoġġi, fim? Fil-bidu tal-program kontet tajja n-nis ignoranti li ċarġjaw by the hour. Kif inni differenti. Xieġifiri? Jekk kapaċi tamlu fit-3 kwarti, assignments ma kienux joħdu li ħafna ħin. Imma dana jiena I judge based on my criteria, x'naf nagħmel jiena. Ix-xogħol li taħtni l-mara qed li f'sija mis-sena xili nagħmlu jiena, allura qed tela isma' tal-jiem mis-sena xili għax jien naħseb li
Għatajjeb. Menti għaxbej taħseb li musa jiġi tajjeb. Dejtek. Eżatt, inti t-tifok, għatina għaz ċans. Poġġi, aħda fuqu, għati ħin u f'sija, impossibli tamlu f'sija, għamlu t-ftet kwarti. Għax poġġi l-ek nifsek bla baseline. Eżatt, dik il-problema. Taf fint? Naħseb anka jien imbati bija. Naf li ġi toxic jien, għafu. Jo anka jien imbati bija. Li der prozuntus, ostja. Jien kunet kolossew, waħda mill-difetti l-gbar. Organizzat ħafna ek. Mux għax organizzat ħafna, ma nkun irrida. Perfezzjonist. Sew. Ġviri l-inqazzek, fimt? Ġviri. U kollox jiġini kontra biex ma jiġux sew l-affarijiet, fimt? Ġviri tipo. Isma, għandiskom bżon skript mill-lum għalla, kif jista xi darba ħanġibu, fimt? Unti u lek unkun naf li u ħazin, fimt? U da, tajjeb, dik tajjeb kważi tweġġi ktar minn xaħġa oħra, fimt? U f'kollox hekk nibda in-nota, ġifieri huwa difett kbir. Nitkellem, inti għandek xi xi toxic. Jien kont ħafna bħal Sander li ġelitni tipo naqtaħħa naqali kien kol ħafna affarijiet li vera nagħmel effert u nkollu nirranġa fihom, u mbagħad dib bħal tal-clips. Tagħmel effert tikteb script titqgħod jaħtajjeb. Iġġib numru ta' engagement, titfa' post bla sens. Just screenshot mit-ċe. Ejja, this is shit happens. This ma xorta ġifieri ħallija. Imma li qed ngħidlek jien li ġieli tagħmel xi ħaġa tajt id-distaj tagħmel darba ħjar. Fimt? Dawk. Jib kollox, jekk anke jekk tiġi tajba ħafna. Jien antipatku. Le ma mbagħad ġieli ngħid isma' naħseb di qiegħed sew fiha, fimt? Jew tajjeb. Jiena naf li fil-ħajja you have to have easy wins, ostja. Dik l-importanti, tiddaħħal easy wins. Ma dan aħna namlu daw il-lostja biografiji diak. Fucking hassle biex tagħmlu. Mhux hekk. Misna naħsbu xi ħaġa aktar easy. U kultant li easy jaħmu kif qed jgħid. 100% għalhekk qed ngħidu aħna għamilna election update, satira miktuba tajba kollox. Really nice, really good, really well done, kitab kollox xejbin forsi. Rajtu. Mbagħad jiena niġi qudiem il-kamera u ngħid, guys, fux kemm għandkom kollha, u nitlaqlem u jmur aħjar. It's fucked up, you know, it's fucked up. Daw these wins importanti naħseb. Ma mbagħad ħana lek xiex, tiżenna għas-sodisfazzjon. Ġifieri ħana ġa nieħdok fil-bidu qed tagħmlu l-oġġett għalik primarjament. Dak xi nħoss jiena. 100%, no other way. Ġifieri jien rajtu tal-politika u affarijiet hekk. Naħseb illi qabel wieħed ma wieħed tgħid isma' da jimpraw bih, issa jiġi nitnejjek kemm raw nies, fimt? For sure. Imma Però da mhux just il-kidba, da għandek l-editing tal-spooner kull darba nitfaw kontra l-ħanxar ċedetija dak, irridu filmjawh, joħroġ l-episodju, il-reels. U l-effort. Imma, again, inti l-mistoqsija, jekk kif ħatkejja li wertit l-effort, kemm raw nies? Jew għalik personali xintara kemm fuq tajt jindapraw di għamiltu. Għalija, wertit nikbu, ma li naflet il-waħħar il-kanan il-spooner. Ma ċejtak xogħli. Eżatt, mhux imħallas jew le dak. Free of charge. Owner. Owner, ġifieri le mhux imħallas. Għax aħna kif rajt l-sponsors. Ġifieri daqt nibda ngħid grazzi li l-nifsi tal-qiegħa ta' naħdem il-ħin tal-familja. Ġifieri aħna l-aħħar nitħallsu. Aħna l-aħħar nitħallsu vera. Imma whatever, it is what it is. Għax aħna nisna diffiċli ġifieri kankom ċidu sponsor. Guys, jew tidu tgħinuna tlu Patreon.com. Kieku jien naqtalhom ta' Jason naqtaħħa qabel ngħid tal-sponsor. Ta' Jason. Sakemm ma jkunux fertilities u affarijiet. Eżatt, proset dikki jew fertility bills. Ana qed naqab fuq aktar personali issa sewwa. Inti dek li spicy. Imma minn batli tal-mezz, by the way, dawk qed tgħid 3 numri inti. Kolla deficienti kienu. Le? Agreed. Rispondew. Għax għaluti kolla f'dajat. Agreed. Tam bimnalla ziltu stran li suppost jafu nisew. Wahda l-unika mara, all right, miskina xi trajt. Batet l-affarijiet batet. Ieħor għalli ħaħa nibatlek daqt. Ma ġax all right, naf minnu. L-ieħor naħseb jiena kiku kellu l-mobile taħt l-ilma kien jirrispondini iktar malajr. Ħanżira bħala kemandini sħabi koroħ. Ideja, bro. Sin laqas xejn ġifieri. Kważi WhatsApp għalli this number does not exist.
Ma nafx. Allora mi saket li, ma kont intik nejħor għal-menu, prova, nejnek. Insomma. Imma, għalluna li inti dejqek li kal spicy. Ma fim ċekkux. Spicy, as in, Bit-toma? kari biex niftemu, jew ġasta xi dejqek l-affarijiet sħan. Le, mux sħan. Meta tiġi dik it-toma ta' You can't do spice. Jena li, meta jibda jħar ekil-sienek, memx gost li tikol. Taħx it-toma. Taħx it-toma. U għallunna ġaħġa oħra fuq l-ikel fuq li dana kont kważi beħaltejn n-batek tiħdu foxkem għandek u ma tiġix fuq il-program, so li inti ma tikolx il-bacon. U mux għax il-swet jew għax Le, ma ġbokx il-bacon. Issa ħriċ izni naqa minna, ġvi sirt indaxħal. Nara. Imma għatma tħajert mur t-ċekja naqaxem, xem ħazin, ġifiri, għax il-bacon kif ma ġbokx il-bacon. Madonna, dak li xi 12 sena, konti għab ma l-scouts, sajjarna dal-Madonna bacon u ħasni ħazin. Bum, ek. Alright, dak fog. Ġrat li oħra darboħra u d-deċidejt li ma ir-riħa jintijaw, ir-riħa u jinqela. You don't like bacon. Għaxġabek ħazin. Umbat eżempju għanċali ma jamlix l-istess effett. U naħseb kien bacon tal-għamġ dal-scouts. Jena nasib toxi food poison ta' ġizu għalna. Bacon jek ma jek. Ma badum brajtus, ja. Le, ek tiġi l-affarijiet. Le, tasma. Taf kol darba tiġi sa' chicken qatilni. Ta' chicken. Jek ti ta' sponsor, Mux il-chicken bit, ta' xħabba l-restaurant. Tizzit Kolla l-istess restaurant temmer Royal Chicken Variety jem il-chick-up. Jek titħol Bolt, fissa dejta fil-ħodu u tara ta' chicken, ikunu kolla 30% off, ikun hemm xi 4 xulxin. Kolla chicken, ismi different, jiġi klikkel fil-bot ta' chicken u dejjem iġibni ħażin. Tu preferjen dejjem nistess ħaġa nħu mant chicken, food poisoning. Ħala, imma t-izzidu għedon. Nħu fuq grad ma tagħmel l-borza. Ġimali fuq, l-aħħar darba li ġrat li nsejt blim, u dik li ħarquni li false advertising, jgħoddi jibdlu l-isem biex nerġa' nordna. Imma fucking jaħdem għax terġa' tordna. U l-aħħar darba skiltu għal-mejtu ma li rajt il-borza. Ġviri inti tordna per eżempju Zeppies u jiġi chicken. Da hemm il-chicken, hemm il-Royal Chicken Delight għandekun, hemm jekk għana ħawat l-ismijiet, sorry, imma daw, jekk tidħol fil-menu tal-Bolt, għandhom l-istess menu. Jien kiku għandi restaurant, għad nisimak titkellem, ninvesti f4 boros ta' chicken u tornari xordnari fihom imma tom. Dejjem li. Zguralla. Da, by the way, xejbin l-iktar persuna fid-dinja li jordna jekel minn Walt. ċert, 100%. L-ħa darba kellna meeting għaw fil-ħodu fl-10 ġib chicken burger miegħu. Mux mit-chicken. Breakfast, ta' ġifiri, bella ħlalla kem tordna. Vera, inti tħallas il-premium jew xi ħaġa? Jgħat bxej ma Revolutu. Għasazat. Il-Walt. Ta' kemm ma jieġi xax istat jagħmlu bravur oħra, Daw għadħal, reklam. Jew le. Tal-Walt qed jagħmlu bravur oħra, sta tordna Walt. Darba oħra għandu għajdum biex jiġi ordnajt priority. U rajtu jizabbapek u ġib il-motor bil-kaxxa tal-Bolt. Qed jużaw ġiġ applications. Mela jagħmlu. Estja. Jiena rapportajtom. Kif ikun iżabba fuq l-eb. Eżatt, kif ikun iżabba fuq l-eb. Ġiri tara l-motor żejr. Kien hemm manka storja titilu, eżin naħseb ilha sena li id-drivers tal-white plates kienu għatu bidlu l-istess karozza u jużaw l-istess account tal-Bolt. Issa fottewhom dawk. Jenna men li bullshit ta' kien tax ma nemminx li l-Maltin kapaċi jarfu d-differenza bejn żewġ Indjani. Le, dik le. Dik żgur li le, Jien minix. Jiena per esempio bejkom, fucking edin hemm, Kelli t-tikka, Waħda l-profile. Edin hemm, ostja ta' edin viċini, madonna. Kolla bżon substitute xi darba. Marija kien jonqos ostja. U vice versa. Marijala, x'kienet tagħmel Marija? Ixba, hemm bis-serjetà mhux l-amniħra bħal ta' daw jew. Vera t-nġu xżiena taħna, vera, stja. Misna niprofaw niftħu, per eżempju, zibu sponsorship tal-luħ. Mekka Marin. Eżat, Mekka Marin. Witchek ek superimposed, sejl, għaddilin marajk, u tiġi jimnirek, eżat, u d-dimieċis mu tkun tajba. Ta' Doritos ikun tajjeb. Ta' Doritos ikun tajjeb, miegħek proset, eżat. Ta' xi coke. Provat nejju, għara kif
Dixon, ta' Forsi Dixon. niċċaw at the end of the day. u Niċċaw. ġdida. Proset, aħna wasanna fl-axħar, pero qabel ma nitilqu għana naqa awkward questions. Ta' mistoqsijiet fej. Tista' twieġeb jew le. Ħansaqsu għamlok b'tonna aktar serju. Bħal ta' JD daw. Proset. Eżatt, pata JD li aħna kopjajna ta' JD. Inti jismek Chrysander. Chris għandek. Chrysander. Għallix semmitek wara karozza ommok? Mux wara karozza. Kajdela. Chrysler. Le. Chrysander fisser Golden Boy. Sander huwa boy. Chris bħal Chrysanthemum u hekk. Fimt? Jgħidu li l-mulej jħodlok ħaġa u jtik oħra. Li naħħilek minn fuq rasek tafaħħulek fis-suftajnejk. Dik żgur 100% u f'widnejja u minn kollim kib dajjereċ. Le għandek dik żgur taħdem. Għatħajjar tilbes parrokka biex tagħti nof switchek. Ġiri għamil taħjar. Noqob bil-kontra. Lil-ġuda tawħ 30 biċċa tal-fidda biex tradixxa l-Kristu. Ron kemm tak biex tradixxejt il-den. Kiku saqsejtni l-bira kont ngħidlek għadni ma tħallasx, imma llum daħlu l-flus. Ġifieri tani narik ta' minn 30 biċċa tal-fidda. Insomma, le, fidda tiswa. Mhux daqs id-deb, Golden Boy. Dak raġun. Jekk tidħol fil-workshop ta' missierek u taqbad tibkilu fuq l-odda. Ek tiġi Chrysander is crying on a sander. Wara bikkini iktar missieri għax l-odda ma tmissilu so. Kieku kont tifel iswed. Kienu kun jismek Crime Sender. Le, nispera kont nkun tifel tal-affarijiet tiegħu għax għal-kemm inti taħseb li s-swed ma kollha kriminali mhumiex. Jekk rasek down. Min hemm sitting on a wall having a great fall. Ħamti damti. Meta ma ssibx kappell jiġik. X'tilbes u vera? Dejjem sib kappell jiġini sissa. Hemm min għandu rasu ikbar minn tiegħi. Ġifieri fuq dik ma tistax tgħidli xejn. Tal-eyebrows għandek raġun. Jekk jisirqulek rasek. Dik tiġi poached. Jekk tallija. Jekk le. Tista' toħodha jibsa jew whatever, Madonna vera aksaw, Ma dirbaħ xejn fuq L-extension ma dirbaħ xejn. Anzi, ħatta silma, grazzja l-Alla. Darbtej, u kafe. U kafe. Jek tista' teħli għandek taħt saqaj. Ejwa. ċandi. Għax tant ilu jinsieħ l-ispun li insejna li namlu. Għandek biċċa ta' trofi biex tuħod għandek, eżatt, tista' tagħmilha jekk trid fuq il-mantelpiece mal-entrata taħt ritrattament off. Skont fix-fixo. Eżatt, ġo fix-fixo pereżempju tista' Mhux toħodha. biex niddiżappuntakom ħafna minnhom jibqgħu fil-karozza, però dejjem inwiedek li nipprova noħroġha mill-karozza. It's fine, toqgħod hemm. Għax għandi kollezzjoni għandi 3 maggiet ta' Angel House għadhom hemm. Ġifieri vera, kważi dirrit intellaħħa. Dik intellaħħa. Fin. 100%. U grazzi ħafna tal-leġejt, ħadna pjaċir inti. Pjaċir. Ħad pjaċir, tħalla naqa diskursata sura fuq il-komedi, għax rari kolna naqa ta' Għasmu ignorant. U xaħat li nistaw. U batala ma jġurx fuq l-liba program. Imma sbaħ, he's for Lija, għaxem t-sablu, għax kelli l-Marija f'muħi għabba li dak karreċ issa. Issa għanti kon suġġerimenti ieħor, la għandek dak tiftakru Top Gear kien jagħmlu klassifika ta' nies li jsuqu. Għamel klassifika għaw. Minu l-iktar ignorant. Ħalli għalmenu jek niġiħin dejjem nejt u ma nistax niġilu. Le, għanti toħħa tkun naħta koralu. That is a good idea. Imma le, ma ħana mitċajt rari, konna xaħat li nistaw xun nitalmu xaħġa minnu. Imma le, ma jerman of the few nistaw nitalmu, għax għandek esperienza taħra fuqna. You've done this a long time, very successful at it, proset iġifiri, għadora l-ftit li nistaw nakkustaw, nixorbu. Grazzi. Dik ta' Top Gear. Eżempju ieħor ta' tipprova xi ħaġa u tiġik tajba bizbal, with low effort, dik rebaħa kien Jimmy Carr, il-comedian. U wara kien għalli u ma provax jirbaħ, u prova jaqleb il-karozza, għalli ma ġekem tkun taddaħ kieku naqliba waqt il-program. Prova jaqleb il-karozza. U ma rnexux jaqliba ma tant tadda bis-saxħa li rebaħ. Għalla zobbu ta' Jimmy Carr prova jaqleb il-karozza, għalla jena laqas l-skuter ta' tifla niprofa neqleb jena.
Għasab wara u għet isuq. Inti kemm issarraħ moħħa biex taqlebha. Le, ma biqazat, nbutta bil-mod, ma niprofax naqla, niprofa jgħalib karot, sali, għal-fakken tal-midla l-imġine, no. San kienet tkun klip tajba. Ma u mġo fija, jgħamil li jrid. Ma tal-ġen, no, it's fucking crazy, jo. Qabel ma nżarmaw, għandek xi plugs, inti għandek il-masterclass, right li għandek masterclass. Nar s-sib taw, Mela. għal-teenagers, u. Alla xej, għax ikun la. Kif mar il-masterclass, għet nassumi. Najdlek li martaj. Ma għandek xi ħaġa oħra coming forward, xi ħaġa which you can plug people to see, something to expect. Iktar minn xahar il-bot. Ara, f'Ottubru għankun jgħaf play serja dik hija. Esja, Isma Ilma. Umba t-saddi għalet najdlek nishtiq nagħmel dal-one man show. Ma nafx eżatt kif ħajkunu fejn ħajodni, ma bdejt il-ħsieb ħanibdew minn hemm. Ilma fuq Ġesu? Fuq Ġesu ilma? Li ma ħsebt interessakom. Għax fuq abbużi ta' sport u affarijiet hekk. Taraħ diġà xerwiċċu. Mela, dan ma tkellem ma l-semmi l-kelma abbużi. Abbu sport il-water polo jimmurt. Possibbli, jaha. Jow nkella water sports, eżin n-nisa jgħodu. U peress inti tixrob l-ilma iktar u iktar. Eżatt. Dana, inti sponsor ta' high-tech. Vera xrob fit illum, għasbat tanna fl-iskun. Taf kemm għandkom possibilitajiet ta' sponsors, ek. Jaxċihom l kukul. Diffiċ li bro, eżatt. Minix ħan nikdeb u ngħid li ċikking tajjeb. Kolla kif jistajgu. Ma lajt ħafna ċikking. Ċikking bis ma nikollix. Għandu xi 15 l-outlet. Alright, ċikking se provajt jinħżijena. L-iktar chicken shop viral, imma xej bil-moġbux. Xi SFC tajjeb. Alright, tajjeb. Iħor mus sponsorjana. Għatlek tajjeb. Ija levera, l-inqasawek forsi konti għatna ektarek. Fejn sa jaraw kien nizek għandek xie plug socials għal-voljen forsi naqala zobbok minn dawn affarijiet. You couldn't care less, eżat. Le, għandi tijaj. Għandi tijaj. Instagram, Chrisander Aġus. Chrisander. Għandek il-podcast. Mela, faqqawlu, Merid dur. Kif sejjer? Tajjeb, nasab jħor mill-proġetti li kont isna għaxettiku fuq. Immet naħu għos namlu. Għasem ma stidnek Max. Ma għadni nibda issa. Nibildjaw. Ġibli l-merry-go-round sisu jġibili. Le, tiflaħ. Toħod, zomni l-merry-go-round. Tiflaħ. Naħseb li... That's online only, Online only. Online only, U tamlu balla shorts, eżat, ġviri doing... Tabi, u għamilna jieħol forse interessanti għalik. Drinks Explained, vet. Proset, rajċa ħanġa. Dak għandu jkun interessanti u għol. Ej, doli, jena pjaċiri. Drink Explained u? Drink Explained? Għaxħana vera, nixorbu balla drinks. Ġviri jħob ħafna whisky u eżempju Metti jħob ħafna birra u għek. Isna ma nafu taf kif tmur torna dejjem l-istess drink ħajtek sħiħa. Dejjem hekk vera basic. U minn hemm telqet l-idea u issa qed nippruvaw nifmu dak li nixorbu, fimt? Almenu nsiru ħaram ma' education it. Sort of sommelier u hekk fuq il-programm. Mhux sommelier, mhux u m'għandux isu format su hekk, fimt? Milna podcast imma fejn eżempju taqbad gin tonic. U titkellem fuq il-gin tonic, kun taf minn fejġi kif u xfatta, un bat inventajt loba u kolleġ fit tara tajba. Naħseb, ta' min jilabba ma'kom, Entu, drinking game, ġifiri biex drinking game. Jena vera. Vera fen taħħom Max, Jien daw l-affarijiet. Le, jena nsir ħaram għall-ewwel, ġifiri, għax għamaw. Ma dak isballo, bajek. Eżatt, ġi aħjar. Ma jena drinking games, daw il-hot wings challenges li jgħamel Matthew. Le, ma daw ma dejjem xiek. Li għedi li tparla tu għost. Tajjeb, I'll do it, I'd love to come. X'inhu drink tiegħek? Jiena whisky silġa waħda. Alright, single malt u hekk. Long Island. Perfett. Long Island, ostja, l-iktar drink ejja ħanoħlu li jem fid-dinja, ostja. Ma kellix dubju, ma xaġa. Full on, u tarf reġobni ħafna Weissbier. Weissbier jena, ostja minn dubdejt naħdem ma da l-kumpanija ġabu l-Weissbier Ġermanis, kont għatma doqtu, u it's fucking fantastic, ostja Weissbier. U jkollhom vera storja fil-verità, ġifieri drinks warajhom hemm storja. Ħafna huma mediċini. Qed ngħidlek tisir bravo issa. Id-drinks li huma żgur huma enablers kbar biex issawat il-mara meta dejjem.
Miskina. Laħwa, ħanejdu grazzi oħra kbira l-Sander, grazzi kbira l-sponsors u koll, grazzi l-Shakka Grill, jridu bieċa laħam tajba, date night, anniversary, anything special, għandhom restaurant San Ġiljan kif ukoll il-Belt, ċekjaw għamemmek, onlineintimates.com, għalna fun time in the bedroom, naqa kinki staff imma mux daqseg biz, titħlu fil-website tridu tar biex taraw verament xandom, onlineintimates.com, tom titwila, Gozo Creations, ta' signage, dem jajnuna fil-live shows, para prints, għanna signage ta' qoddim, l-sticker fuq il-ħajt, ġifiri murals dejjem saqsu lilhom. Jgħinu torox? Jgħinu, Signage. Signage. The Rising Phoenix. Komedi t-tifima, mux biex straightforward. Immaġa, sebajru li marru jaraw. Nittiħu l-post bħiċċajt. Ġvidem inti kullem dak li jispiega xilek iċċajt, angella, you're fucked. Exit, imma ġak taħsiba medu ma jitkux lada. Ikun għamil Għaldant ikun hemm dik li titħaq 5 sekondi wara u jerġgħu jitqu. Imma għasit jgħatort, miskina, la. Meta kullu l-ka waħda. Grazzi wkoll il-Rising Phoenix Martial Arts Academy u l-Layer Labs, il-familja tagħna jridu jkollkom uptit sawtu l-xaħat jew sawtu l-spooner, kelmu l-mara tiegħu tidu uptit għandkolkom żonna 3D prints affarijiet biex tilqgħu it-tapon, kelmu l-spooner jagħmlilkom biex xild tal-ostja. Kollu plastik. Imma jiflaħ. Għal dak is-sajn. Isu il-ġosmar. Tinsewx daħwa t-follow jawna fuq il-socials tana, patreon.com, grazzi il-patruni kolla. Subscribe, like u follow. Pero, kbira, thank you l-akbar kbira lil Sadera Jones! Thank you l-akbar kbira. Thank you l-akbar kbira. Ciao.